tinsab poġġi ġinejlek munġu għabbija xikolla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Eccellenza President tal Repubblika, Onorevoli Ministru Herrera, fisem il-Prim Ministru, Kap tal-Oppożizzjoni, il-Sindku tal-Belt, fejqiet ħansellimlu b'mod partikolari, il-Pawlini kollha, poplu Malti u Awċi, merħba għal din l-Ewkaristija li fija aħna nirringrazzjaw il-Alla tal-miġja fostna tal-Apostlu Missierna San Pawl. I would like to welcome Bishop Glyn Webster, Bishop of Beverley and Provincial Episcopal Visitor for the Archdiocese of York. Your Excellency, thank you for your kind presence with us today as we celebrate a shipwreck. We Maltese celebrate a shipwreck because we believe that God in His mysterious ways can also use a shipwreck by saving all the lives of the persons on the ship, by the way, 276 in all. He can use also moments of great difficulty to show His power and His grace. Fil-bidu ta' din l-Quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. U hekk nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla fil-providenza tiegħek tal-aġeb, inti oġbok li l-apostlu missierna San Pawl jara l-arqa biex jiġi fostna u jxandrilna l-fidi. Bil-ħrara kollha nitolbuk, għamel li nibqgħu dejjem inroddu ħajr għat-ħabbrik u l-imħabba li hu wera magħna u li nżommu sħiħu bla mittifes it-talim li hu tagħna bil-kelma u bl-eżempju tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Missier, il-providenza tiegħek tmexxih, għax inti tiftaħ triq fil-baħar ukoll u mogħdija bla periklu għal plimwiċċ. Hekk turi li inti tista' teħles minn kull tiġrif biex ukoll min ma jifhimx jista' ibaħħar. Int ma tridx li l-emil l-erf ikun għal xejn. Għalhekk il-bnedmin jafdaw ħajjithom fuq għowda dajfa u jaqsmu qawwijin u sħaħ imwieġ kbar fuq ċatra. Hekk ukoll meta kienu qegħdin jinqerdu l-ġganti l-kbar fuq dajsa skansat it-tama tad-dinja u mmexxija minn idek ħallit lid-dinja żerriegħa ta' nisel ġdid. Imbirka l-għowda li biha jsir il-ġid. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu. ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin u joffrulu sagrifiċċji ta' ratti l-ħajr u jxandru l-emejjel tiegħu bana ferriħi. Flimkien, ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu. Dawk li jbaħru fuq l-iċfna li jinnegozjaw fuq l-ibħra bla tarf raw l-opri tal-mulej u l-leġubijiet tiegħu f'qiegħ il-baħar. Flimkien, ħajroddu ħajr lill-mulej u ordna u qajjem rifnu li anqa l-imwieġ il-baħar u lew sa smewiet u niżlu sa qiegħ il-baħar. Qalbhom bdiet ferfer bil-biża'. Flimkien bdew jitbandlu u jixxenglu bħal nies fis-sakra u s-sena tagħhom xejn ma swietilhom. Qajtu lill-mulej fl-hemm tagħhom u mid-dwejaq tagħhom ħelishom. U bidel ir-rifnu f'żiffa u sikket mewġ il-baħar. Flimkien huma ferħu għax ibnazza u wassalhom sal-port li xtaqu. Ħajroddu ħajr lill-mulej għal tjubitu għall-leġubijiet tiegħu mal-bnedmin. Flimkien qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien b'ġirja waħda għaddejna taħt ir-riħ ta' daqsxejn ta' gżira jisimha Kawda. Bilkemm stajna nżommu d-dajsa warajna u għalhekk tellawha mill-baħar. Imbagħad qabdu l-armar u rabtu l-ġifen dawra mejt biċ-ċimi. Imbagħad niżlu l-qluħ għax beżgħu li ninkaljaw fuq is-sirti u hekk ħallejna l-mewġ iġorna miegħu.
L-għada, it-tempesta ħabtitna ħafna, bdew wadbu t-tabija l-baħar u fit-tielet jum irmew it-tamir tal-ġifen bidejhom stess. Għal ħafna jiem la deret xemx u lanqas kwiekeb. It-tempesta li qabditna ma kienx ħafifa. Hekk li fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. In-nies kienu ilhom ħafna ma jieħdu xi ħaġa biex jitrejqu. Pawlu waqaf nofshom u qalilhom: Ħbieb, kien imiskom smajtu minni u ma tlaqtux minn Kreta. Kontu teħilsu minn din il-ħsara u dan it-telf. Immissa imwissikom biex tagħmlu l-qalb għax ħadd minnkom mhu se jitlef ħajtu. Il-ġifen biss jintilef. Għax dal-lejl der li Anġlu ta' dakalla li tiegħu jien u li lilu inqim u qalli: Tibżax, Pawlu, jeħtieġ li inti tidher quddiem Ċesri. Ara Alla tak li dawk kollha li qegħdin jiffjaġġaw miegħek isalvaw. Mela qawwu qalbkom, ħbieb, jien nemmen falla li hekk isir sewwa sew kif ħabbarli. Jeħtieġ iżda li naħbtu ma' gżira. Meta wasal l-14 il-lejl, konna ninsabu mitfuqajn lawn u len fil-baħar ta' Adria. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl il-baħrin ħassew li konna resqin qrib xi art. Skantaljaw il-fond tal-baħar u sabu 20 qama. Imxejna ftit ieħor il-qudiem, reġgħu skandaljaw u sabu 15. Huma beżaw li x'imkien konna se naħbtu ma' xi skoll u għalhekk niżlu 4 ankri mill-poppa. Ix-xewqa tagħhom kienet li ma jdumx ma jisbaħ. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku biex idendlu xi ankri mill-pruwa. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati: Jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen, intom ma tistgħux issalvaw. Imbagħad is-soldati qaċċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għall-rieħa. Meta sar il-ħin biex jisbaħ, Pawlu qabad jagħmel il-qalb lil kulħadd biex jitrejqu b'xi ħaġa u qalilhom: Issa ġajilkom 14 il-ġurnata tistennew sajmin u ma dduqu xejn. Għalhekk għamlu l-qalb u trejqu b'xi ħaġa tal-ikel. Dan jiswilkom għal saħħitkom, għax ħadd minnkom mhu se jitlef xara waħda minn rasu. Kif qal dan, qabad il-ħobs, rad il-ħajr lill-Alla quddiem kulħadd, qasam u beda jiekol. Imbagħad kulħadd tagħmel il-qalb u ħadu xi ħaġa tal-ikel huma wkoll. Konna b'kollox 276 ruħ fuq il-ġifen. Wara li xebgħu bdew iħeffu l-ġifen u jwadbu il-qamħ il-baħar. X'ħin imbagħad sebaħ l-art ma għarfuhiex. Lemħu biss bajja biex tajta fiha u qatawha li jekk jistgħu jitfgħu il-ġifen fuqha. Irħew l-ankri u telquhom il-baħar u ħallew ukoll l-irbit ta' tmur. Imbagħad tellaw il-qala żgħar ta' quddiem għar-riħ u rħewla lejn ix-xtajta. Iżda ħbatna bejn żewġ kurrenti u l-baħrin waħlu il-ġifen fuqha. Il-pruwa baqgħet imwaħla sewwa fil-post u ma tħarkitx iżjed, imma l-poppa bdiet titfarrak bil-qilla tal-mewġ.
Is-soldati rridu kieku joqtlu l-priġunieri li ma jmurx jaħrab minnhom xi ħadd bilhom. Iżda ċ-ċenturjun li rrid isalva l-Pawlu ma ħallix il-ħsieb tagħhom isek. Lil dawk li kienu jafu jomu ordnalhom jintefgħu huma l-ewwel il-baħar u jmorru l-art u lill-oħrajn ordnalhom jilħqu x-xatt min fuq twavel u min fuq biċċiet imkissra tal-ġifen. U hekk kulħadd qabal l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-arqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna bih l-ewwel ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġieġa għax kienet bdiet niżla x-xita u kien il-bart. Mela Pawlu qabda skuk nixfa u tefagħhom fin-nar. Fis-skuk kien hemm lifa li malli ħasset is-sħana ħarġet u qabdet maqit Pawlu. In-nies tal-gżira kif raw il-lifa mdendla maqidu bdew jgħidu wieħed lil ieħor dan ir-raġel żgur xi qattil għax għad li ħillisa mill-baħar il-ġustizzja ma ħallitux jgħix. Imma hu farfar il-lifa ġon-nar u ma ġralu xejn. Huma stennew li se jarawh jintefaħ jew jaqa' u jmut f'daqqa. Wara li damu jistennew ħafna u raw li ma ġralu xejn, bidlu l-ħsieb u bdew jgħidu li kien xi Alla. F'dawk l-inħawi kien hemm loqsma tal-prinċep tal-gżira li kien jismu Publiu. Dan laqana bil-qalb kollha u żammna għandu għal 3 jiem. Missier Publiu inserta mixħut marid bid-deni u d-disinterija. Pawlu daħal ħdejh, għamel talba, qiegħed idejh fuqu u fejqu. Wara dan imbagħad bdew ukoll jersqu għandu il-morda l-oħra tal-gżira u fejjaqhom. U rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma konna neħtieġu. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-11:
Morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. Fismi keċċu xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlulhomx ħsara. Iqegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma tagħhom bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Fl-Atti tal-Apostli, il-ktieb li għatina ir-rakkont għażiż tal-miġja tal-Apostlu missierna ta' Pawl fostna, jirrepeti l-istorja u n-narrattiva tal-konverżjoni ta' Pawlu Sawlu 3 darbiet. Wieħed jinnota kemm dan ir-rakkont huwa importanti biex dan it-tieni ktieb li kiteb San Luqa, l-Evanġelju u l-Atti tal-Apostli, din il-laqa tal-Imgħallem Ġesu irxuxtat ma' dan ir-raġel minn Tarsu propju insibuha irrakkuntata 3 darbiet. Illum nixtieq nibda riflessjoni tiegħi billi infakkarkom Pawlu stess xi jgħid meta jidħol fi dialogu ma' Agrippa. Ormai Pawlu huwa priġunier. Hemm akkuża kontrih biex jinvestigawh kienu lesti jittorturawh biswat u kif neżżowh u se jibdew jagħtuh l-40 daqqa neqsin waħda li ċenturjun Pawlu jgħidlu isma' jiena ċittadin Ruman. L-Atti tal-Apostli jgħidilna li dan waqaf mara anti superjur tiegħu għallu isma' għallu inti tajtni l-ordni nittorturah fl-interrogatorju, imma dan ċittadin Ruman. Nimmaġina li s-superjur ta' dan iċ-ċenturjun kesaħ. Għaliex kien assolutament projbit li l-ċittadini Rumani tittorturhom waqt interrogatorju. U allura jgħidulu aħna ma nistgħux allura nittorturawk, iddeċidi se tagħmel. Għallhom jiena nappella lil Ċesari. Aħna parti minn dan il-vjaġġ li jieħu lill-Apostlu Pawlu minn Ċesarija għal Ġerusalemm u mbagħad minn Ċesarija jerġa' għal Ruma. Il-Providenza ridet li għafaw u sejjer Ruma. Imma f'dan il-proċess kollu li dam u Pawlu dam fil-kondizzjoni ta' bniedem arrestat u priġunier tal-istat u jistenna l-appell quddiem Neruni, Pawlu jkollu ċans jiddefendu lilu nnifsu
qoddim Festu li Ċesarea ta' Filippi kien qiegħed jilqa' wkoll lill-Agrippa u s-Sultana Bereniċi. U Pawlu jirrakkonta il-konverżjoni tiegħu f'dan il-kliem. Jiena sejjer f'nofsinhar Sultan, rajt dawl aqwa mid-dija tax-xemx, ġej mis-sema. U widda madwarju madwar dawk li kienu fit-triq miegħi. Waqajna l-kol fl-art. U jiena smajt leħen jgħidli bl-ilsien ludi. Sawl, Sawl, għaliex qiegħed tippersegwitani? Ibsa lik li teħodha kontra in-niggiża? Jien weġibt, min int mulej? U l-mulej qalli jien Ġesu li int qiegħed tippersegwitah. Imma u wieqaf fuq riġlek, għax jien għalhekk dertlek biex nagħmlek ministru u xut tad-dera li fiha rajtni u ta' dawk li fihom għad nidirlek. Neħilsek mill-poplu u mill-ġnus pagani li għandhom qiegħed nibatek. Biex tiftilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura mid-dlam għad-dawl u mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla. U bil-fidi tagħhom fija jiksbu l-maħfra ta' dnubiet u jkollhom sem ma' dawk li huma ikkonsagrati lill-Alla. Għalhekk, Sultan Agrippa, jiena ma wibbisx rasi għad-dera tas-sema, imma kont inxanda l-ewwel illut ta' Damasku u mbagħad lil dawk ta' Ġerusalemm u tal-art kollha tal-Ludija u lil pagani wkoll li għandhom jindmu u jduru lejn Alla billi jagħmlu opri xierqa tandiema. Minħabba fekk il-lut qabduni fit-tempju u ridu joqtluni. Blajnuna li kelli minn Alla jimbqajt sa dan il-jum nixet li żaru l-kbar u ma ngħidx ħaġa oħra ħlief dak li l-profeti u Mosè qalu li kellu jsir. Jiġifieri li l-Messija kellu jbati u jkun l-ewwel wieħed li jqum mill-imwiet u jħabbar id-dawl kemm lill-poplu ta' Iżrael u kemm lill-pagani. Dan it-tielet rakkont li nsibu fl-Atti tal-Apostli hemm dettalji li aħna ma nsibuhomx fiż-żewġ rakkonti l-oħra tal-konverżjoni tal-Apostlu missierna. Dan huwa propju id-dialogu ta' San Pawl ma' Agrippa u ir-rakkont tiegħu li jintroduċi l-vjaġġ tiegħu lejn Ruma. Nistgħu ngħidu li dan ir-rakkont tal-konverżjoni huwa essenzjali u importanti anke għar-rakkont tal-festa tagħna tal-lum, għaliex dan ir-rakkont tal-konverżjoni Pawlu jagħti iżjed dettalji dwar id-dialogu li kellu ma' Ġesu fit-triq ta' Damasku. Waħda mill-affarijiet li ma nsibux fir-rakkonti l-oħrajn huwa l-użu li jagħmel Ġesu minn qawl Grek li kien popolari ħafna dak iż-żmien u li Agrippa seta jifhmu malajr u għalkemm Ġesu skont San Pawl qed ikellmu bil-ludi jgħidlu ibsa lik li taħodha kontra in-niggiża. In-niggiża dan it-tekron huwa propju bl-Ingliż jgħidulu go, dak li inti iġġal lil bejjem biex jobduk. Hija n-niggiża wkoll San Pawl juża anke bħala n-niggiża tal-mewt. Jgħid in-niggiża tal-mewt hija dnub, hija l-istess kelma. L-awturi jgħidulna li din l-espressjoni li l-Pawlu qed tfakru li huwa midneb
qed fakru wkoll li jrid jobdi. Jiena naħseb xi ħaġa li l-Apostlu missierna dam ħafna jaħseb fuqha u jixtarra. Bħalma ħaseb ħafna drabi baqa' jixtarri l-fatt li Ġesu ma qallux qed tippersegwita lid-dixxipli tiegħi, qed tippersegwita l-Knisja tiegħi, imma jgħidlu qed tippersegwita lili. Għax dak li jsir lid-dixxipli tiegħu Ġesu jgħoddu magħmul lilu nnifsu. U minn hemmhekk kif nafu kemm il-darba kelli ċans nispjega il ħaġa Pawlu jiżviluppa mbagħad dik it-teoloġija sabiħa dwar il-ġisem ta' Kristu l-Knisja hija Ġesu stess fl-istorja tad-dinja. U għalhekk diffiċli tgħid Kristu iva u l-Knisja le għax Ġesu ma jagħmilx hekk. Ġesu meta jippersegwa l-Knisja ma jgħidx qed tippersegwitaw lill-Knisja, qed tippersegwitaw lili. U dan huwa fl-istorja. Imma l-Apostlu missierna u b'umiltà kbira jirrakkonta dan id-dialogu ma jaqafx hemm. Ma jagħtix biss l-erq ta' teoloġija tiegħu tal-identità bejn Kristu u l-Knisja fl-istorja. Ma jfakkarniex biss li Ġesu fakru li hu għandu n-niggieża tal-mewt li għad-dnub u li hemm bżonn jobdi. Imma ifakru wkoll li l-missjoni tiegħu huwa li qed jibatu għand il-pagani. Neħilsek mill-poplu u mill-ġnus pagani li għandhom qiegħed nibatek. Dan ir-rakkont it-tielet wieħed Pawlu jispjega lill-Agrippa din il-vokazzjoni partikolari tiegħu li jkun l-Apostlu tal-ġnus. U Ġesu jispjegalu il-missjoni tiegħu fil-ġnus biex tifthilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura mid-dlam għad-dawl u mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla u bil-fidi tagħhom jiksbu l-maħfra ta' dnubiet u jkollhom sehem ma' dawk li huma konsagrati lil Alla. Imma Ġesu kif seta jagħti din il-missjoni lil Pawlu? Jekk Ġesu jidentifika ruħu u jkellem lil Pawlu stess bil-ludi jidentifika ruħu mal-Knisja. Ġesu qabel jagħti din il-missjoni lill-Apostlu tal-ġnus irid jikkonferma lill-Knisja li r-rieda tiegħu lill-messaġġ li Pietru u l-Apostli fejt il-50 kienu taw lil-Lut li kienu ġew mid-diaspora kollha u kienu ġiġa jitkellmu ilsna differenti ma kienu Lut li ġew għall-festa tal-Għid, dak il-messaġġ irid ikun messaġġ għall-pagani wkoll. Milux kelli l-grazzja li nżur Tel Aviv qabel mort nagħti konferenza Ġerusalemm. Qatt ma kont waqaft f'din il-belt għax ġeneralment aħna naslu l-airport ta' Tel Aviv min juża dak l-airport u mal-ewwel tmur jew Nazaret jew Betlem jew Ġerusalemm. Imma iddeċidejt nieqaf ftit sigħat u ħaduni fil-belt antika ta' Ġaffa jew Jafo kif jafu għallum. Tel Aviv hija belt moderna imma l-iżjed belt antika qrib Tel Aviv hija Ġaffa. U dan Ġaffa kien post importanti ħafna li kien il-port li jagħti għall-art imqazza. Hemmhekk
darba minnhom Pietru isejħulu biex jgħin lil waħda Tabita li kienet benefatriċi kbira u li mietet. Ġerusalem ma kienitx il-bot u Pietru kien f'belt qrib Ġaffa jisimha Lidda. U marru isejħulu. Hawnhekk naraw il-qawwa ta' Ġesu li tgħaddi fl-Apostli. Pietru jitlob ħdejn is-sodda ħdejn il-katavru ta' Tabita u din tqum. Tabita Jifetħet għajnejha u malli rat lil Pietru qamet bil-qiegħda. Dan l-episodju, l-ewwel episodju li wieħed għadu ifakkar meta tmur fil-Knisja ta' San Pietru ġewwa Ġaffa, juri li l-qawwa ta' Ġesu fuq il-mewt għaddiet ukoll fil-Knisja, għaddiet lill-Apostli. Imma mbagħad Ġaffa hija wkoll il-memorja jien ngħidilkom għażiża wkoll għalina l-Maltin, fejn il-mulej juri b'mod ċar lil Pietru li il-messaġġ ta' Ġesu huwa miftuħ għal pagani u allura għalina wkoll. U x'jiġri? L-Atti tal-Apostli fil-kapitlu 9 u 10 jagħtuna rakkont dettaljat ta' x'ġara, imma jiena se nieħslet silta mill-kapitlu 11 fejn Pietru stess jerġa' jirrakkonta xi ġralu f'Ġerusalem lill-Knisja. Dak li aħna inqisuh bħala l-ewwel konċilju, l-ewwel laqa tal-Apostli f'Ġerusalem fejn ittieħdet din id-deċiżjoni importanti li jarfu li Alla kienet isejħilhom biex ixandru l-Evanġelju, l-aħbar it-tajba lill-ġnus. L-Apostli u l-aħwa li kienu fil-Ludija semgħu lil pagani wkoll kienu laqgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk meta Pietru tela Ġerusalem, dawk li ridu jżommu ċ-ċirkonċiżjoni bdew joħduha miegħu u jgħidulu int ħalt għand nies li m'għandhomx iċ-ċirkonċiżjoni u kilt magħhom. Imbagħad Pietru qabad ifissrilhom kollox ħaġa b'ħaġa u qalilhom. Jien kont qiegħed nitlob fil-belt ta' Ġaffa. X'inkelli dera festasi. Rajt xi ħaġa nieżla mis-sema qisha li żgħar kbir miżmum mill-erba' titruf u wasal sa ħdejja. Bqajt inħares lejh sewwa u rajt bejjem tal-art b'4 saqajn, bejjem selvaġġi, bejjem li jitkaxkru u l-asafar tal-ajru. U smajt leħen jgħidli Pietru, oqtol u kul. Imma jien għedt ma jkun qatt mulej għax qatt ma daħal ġo ħalqi ikel profan jew imniġġes. Għal darb'oħra leħen mis-sema qalli dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu imniġġes. Ħanirra nirrepetija dil-kelma tal-mulej. Dak li Alla saffa int m'għandekx issejjaħlu imniġġes. Dan ġara l-3 darbiet. Imbagħad kollox ittieħed mill-ġdid lejn is-sema. Sewwa sew dak il-ħin fid-dar fejn konna kienet id-dar ta' Xmun il-Konsatur. Waslu 3 irġiel mibgħuta għandi minn Ċesarija. L-Ispirtu qalli biex immur magħhom bla ma noqgħod nitħasseb
miegħi ġew ukoll dawn is-sitt taħwa u dħalna fid-dar ta' dak ir-raġel ta' Kornelju. U għarrafna kif kien ra l-anġlu f'daru wieqaf qudiemu u qallu: ibad lil xi ħadd iġib minn Ġaffa lil Xmun li jgħidulu Pietru u jgħidlek kliem li bih is-salva, int u l-familja tiegħek kollha. Kif bdejt nitkellem l-Ispirtu Santu niżel fuqhom bħalma kien niżel fuqna fil-bidu. Ftakart imbagħad fil-kelma tal-mulej meta qal: Ġwanni għammed bl-ilma iżda intom titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Mela jekk Alla tagħhom jekk Alla tom l-istess don kif taħlilna meta minna fil-mulej Ġesu Kristu. Jien x'jien biex stajt inżomm lill-Alla. Jien x'jien biex stajt inżomm lill-Alla. Issa jekk tiftakru xaġa li qal Papa Franġisku xi darba fidejkom. Jien x'jien, Pietru, jien x'jien biex stajt inżomm lill-Alla. Meta semgħu dan il-kliem siktu. U bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu mela Alla lil pagani wkoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Innutaw l-aħwa li di l-esperjenza fondamentali il-mulej jagħti messaġġ lil Pietru u permezz tal-Pietru lil Knisja tiegħu. Imma mbagħad jażel lil Pawlu biex din il-ħaġa titwettaq konkretament. Providenza riedet li din l-esperjenza qawwija li kellu Pietru f'Ġaffa twaslu f'Ċesarija għand Kornelju li kun ukoll imnebbaħ minn Alla jlaqqa lil dawn it-tnejn lil Pietru u lil Kornelju. U Ċesarija hija l-port minn fejn Pawlu beda l-vjaġġ li waslu fostna. Ir-rieda ta' Alla lilna tingħaraf permezz tal-Apostlu Pietru u tal-Knisja tiegħu. U Pawlu intażel biex din ir-rieda ta' Alla isseħħ. Kif jgħidu n-nies ta' Ġerusalem meta jisemgħu ir-rakkont ta' Pietru, aħna l-pagani konna msejħin biex induru lejn Alla u permezz ta' din il-konverżjoni tagħna ikonna l-ħajja. Nibatek għand il-ġnus pagani biex tiftħilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura mid-dlam għad-dawl u mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla. U bil-fidi tagħhom fija jiksbu l-maħfra ta' dnubiet u jkollem sehem ma' dawk li huma konsagrati lill-Alla. Pawlu wasal għandna bħalma jgħid f'waħda mill-ittri tiegħu mhux bil-qawwa tal-kliem imma bil-qawwa tal-Ispirtu u tal-Emil. X'kienet il-providenza li Pawlu u sejjer Ruma jaħmat ma' din il-gżira? X'kienet Malta 2000 sena ilu? Min kienu l-Maltin li laqgħu lil Pawlu fuq ix-xtut ta' gżiritna? L-istudjużi jgħidilna li Malta għalkemm ħabiba tar-Rumani u kellha l-Protos bħalma kellha Sardenja kienet għadha kultura punika. Nistgħu ngħidu li Pawlu intbagħat l-ewwel għand sħabu l-Lut li pruvaw joqtluh, mar għand diversi bliet ta' kultura Griega, uħud minnhom għamlulu gwerra, oħrajn irridikolawh. U kienet parti wkoll mis-sejħal tiegħu li ikollu jgħaddi min-nigjieza tal-umiljazzjoni mhux biss tan-nuqqas ta' ħila tiegħu imma wkoll tad-dnub tiegħu u tal-persekuzzjoni li kellu jgħaddi minnha.
Imma kien bniedem ukoll ta' karizma kbira. Itbissimt meta jiena u nerġa' naqra bħalma nħobb nagħmel kull sena siltiet mill-Atti tal-Apostli, insib fil-kapitlu 19 silta li ma tantx naqrawha fil-quddies, almenu ma niftakarx li naqrawha. Alla kien jagħmel mirakli mhux żgħar permezz ta' Pawlu. Ek li meta kienu jieħdu mkatar jew fradal li jkunu messew miegħu u jqegħduhom fuq il-morda, dawn kienu jfiequ mill-mart tagħhom. U l-ispirti ħżiena kienu joħorġu minnhom. Di kienet il-qawwa ta' Pawlu. Anke biċċiet ta' drabb imkatar u fradal li kienu jmissu ma' Pawlu kellhom is-seta li jfejqu. Darba minnhom peress li kien hemm min jgħir għal din il-qawwa ta' Pawlu, kien hemm xi wħud mill-eżorċisti Lut iduru ma' dawk l-inħawi u bdew isejħu l-isem tal-Mulej Ġesu fuq dawk li kellhom l-ispirtu ħżiena u jgħidulhom niskun ġrak b'dak Ġesu li xandar Pawlu. Kien hemm 7 wlied ta' wieħed jismu Xeva, qassis kbir ludi, li kienu jagħmlu dan, imma l-ispirtu ħażin weġibhom lil Ġesu nafu u lil Pawlu nafu wkoll. Imma intom, min intom? Imbagħad ir-raġel li kellu l-ispirtu ħażin ħepp għalihom, qellibhom il-koll, qabbadhom b'saħħtu kollha hekk li ħarbu minn dik id-dar imneżżajn u kollhom miġruħa. Għax ma kienux ta' Pawlu, kienu jafu Pawlu, imma ma kienux ta' Pawlu. Aħna nafuh il-Pawlu, aħna miegħu u ma' Ġesu, jekk le il-ħażin se jħarbatna, bħal m'għamel lis-7 aħwa u liet Xeva. Imma jekk dan Pawlu li ġib is-seta tal-mulej fostna, urina l-qawwa tal-imgħallem bil-qawwa tiegħu fuq il-lifa venenuża u bil-qawwa tiegħu li jfejjaq. Il-Maltin min kienu? Dawn il-Barbaroj min kienu? Kienu ovvjament mhux mill-kultura Latina jew Griega, għalhekk Barbaroj, x'aktarx u l-arkeoloġija turina li sa żmien ir-Rumani il-kult puniku kien għadu ħaj. Kien hemm bżonn li Pawlu li kellu jxandar il-kelma ta' Ġesu lil ġnus jgħaddi wkoll f'komunità punika. Id-disinn il-programm, l-idea tal-Providenza li Malta jiġi fostna kienet parti wkoll ta' din l-universalità tas-sejħa li Pietru induna biha u kien illuminat fiha binġaffa għal Ċesarija. U Pawlu kien dan il-qaddej ta' dan il-programm universali ta' ħniena. Għaliex il-mulej permezz ta' Pawlu ma ġiex b'seba biex jikkundanna, imma blit qawwija li tfejja u turi il-ħniena. Imma sab poplu li kien jaf xi tfisser il-filantropija. Dik il-ħlewwa li ma bħala bil-Grik filantropija, dik il-ħlewwa hija dik li inti tħares lejn il-persuna u titratta b'umanità għax hija persuna umana. U dan is-sentiment nobbli u naturali kien fil-Maltin qabel il-miġja ta' San Pawl. Din il-filantropija kienet biex ngħidu hekk valur u mertu naturali li l-Maltin ħadnu meta taw akkoljenza umana dinjituża lil dawk il-276 ruħ nawfragati fil-ponta qrib il-Qawra. Imma bekk ħadu xi ħlas. Il-ħlas li ħadu kien li ltaqgħu ma' Ġesu li hu wkoll huwa il-filantropija ta' Alla magħmul bniedem. Għax Ġesu Alla iħobb il-bniedem u jilqa lill-umanità. Ġesu għal misteru
ta' din il-filantropija li Alla jilqa l-umanità tagħna fih innifsu. Alla jsir bniedem. Il-patri tal-ewwel sekli kienu jsejħu l-Ġesu wkoll filantropos. Dak li jħobb il-bniedem. Aħna illum nirringrazzjaw lil Mulej talli permezz ta' Pietru wera lill-Knisja li aħna wkoll, aħna poplu pagan, konna msejħin biex nilqgħu l-aħbar it-tajba ta' Ġesu. U din l-aħbar li ngħatat lil Pietru il-Mulej wettaqa fostna permezz ta' Pawlu. Pawlu li kien mibgħut minn Ġesu fost il-ġnus pagani biex jiftħilhom għajnejhom ħalli jerġgħu lura mid-dlam għad-dawl u mis-seta tax-xitan u jduru lejn Alla. U bil-fidi tagħhom, bil-fidi tagħna niksbu l-maħfra ta' dnubiet u jkollna sehem ma' dawk li huma konsagrati lil Alla. Kont qed naqra l-poeżija li il-poeta nazzjonali Duncan kiteb bħallum 100 sena fl-1920. Mhix sunett bħal tas-soltu, imma poeżija pjuttost maħlula dik li kiteb f'San Pawl tal-1920, ma il-vers finali ifakkarna li l-Mulej stedinna biex niltoqgħu mad-dawl u hekk u għalhekk batinna lil San Pawl. Dawl u Pawl. Dunkarm jifhem li l-isem dawl għandu assonanza kbira ma' San Pawl. Mhux ta' bxejn meta ġie biex jikteb l-innu nazzjonali lill-Alla irringrazzjah u talbu lill-Alla biex jiftakar li l-inna berikna bl-oħla dawl għaliex aħna lek u liet San Pawl. Viva San Pawl! Credo in unum Deum. Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum.
qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit de celis. Crucifixus etiam pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et in Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procetit. Et unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam et expector resurrectionem mortuorum. Amen.
nifraħna u nifirħu l-lum fil-mulej għaliex permezz ta' mal-tempata qalila oġbu jwassal fuq xtutna lill-missierna San Pawl biex iwassilna l-kelma ta' Alla u jnissilna fil-fidi. Nitolbuh bil-ħerqa kollha biex il-bxara tajba tiegħu tasal satru fl-art kollha. Missier, dawwal bid-dija tad-dawl tiegħek lill-Knisja biex twassal bla mittifes it-talim li waslilna ibnek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li l-ġnus kollha tad-dinja jilqgħu bil-ferħ il-kelma tiegħek. Kif imliet bil-ferħ lielna lil qajnija minant missierna San Pawl nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, birek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-talim tal-Apostli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għamel li aħna li l-qajna l-kelma tiegħek minn fom l-Apostlu tal-ġnus. Nibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħna u nkunu xhieda tagħna bil-kelma u bil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, għejn lil dawk li ma għadhomx jipprattikaw il-fidi tagħhom biex iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier, qawwina bil-grazzja tiegħek biex inkunu dejjem xhieda tal-Evanġelju fid-dinja minkejja it-tiġrib li niltaqgħu miegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Missier ġieħ il-ħidma u tħabbrik fostna ta' San Pawl, għatina li ma niġdu qatt il-fidi ngħixuha kif tixtieqna inti u ngħadduha bla mittifsa lil uliedna bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamuloj l-offerta li qegħdin nagħmlulek bratta ħajra l-bosta u bosta ġid li nfawwart fuqna bil-miġġja tal-Apostlu bissirna San Pawl f'din il-gżira u għamel li naqdu dejjem lil kobor tiegħek bil-qalb u b'kull ħajr bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa u xiraq tassew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Fil-providenza tiegħek tal-aġeb, intrid li l-apostlu tiegħek Pawlu jeħles minn tempesta qalila u jasal f'din il-gżira. Għal-ġid tagħna żammejtu hawn 3 xhur, u oġbok li l-qada tiegħu fostna tissebbaħ bil-predikazzjoni u l-mirakli tiegħu. Għalhekk aħna nibqgħu niċċelebraw it-tifkira tiegħu bħala l-Apostoli xandrinna l-fidi u l-missier li nissilna fi Kristu. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli ima bira nfaħruk u ngħidu ntennu bla eda.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdussija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U għetaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek koll. Ftakar ukoll qutna li waqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Madla Marija, ma' bġer tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Pawl Missirna u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħħuk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna għalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Atina fit-tieba l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. U Alla li tista' kollox inti ta' kull sena tferraħna bit-tifkira tal-miġġja tal-Apostlu missierna San Pawl fostna. Għal-merti tiegħu għatina li bitqarbina mqazza li għamilna, nibqgħu sħaħ fil-fidi li ġabilna u nitqewwew biex namlu kull ma hu tajjeb bi Kristu Sidna. Għandi l-pjaċir nwasilkom messaġġ li se naqrah bit-Taljan l-ewwel mbagħad bil-Malti u bl-Ingliż. Dan il-messaġġ jgħid hekk: accogliendo l'invito del Presidente della Repubblica di Malta, delle autorità e della Chiesa Cattolica del Paese, Sua Santità Papa Francesco compirà un viaggio apostolico a Malta e Gozo il 31 maggio 2020. Il programma del viaggio sarà pubblicato a suo tempo. Bil-Malti, id-dosija tiegħu il-Papa Franġisku jilqa' l-istedina tal-President tar-Repubblika ta' Malta, tal-awtoritajiet u tal-Knisja Kattolika tal-pajjiż u ser jagħmel vjaġġ apostoliku f'Malta u f'Għawdex u 30 ta' Mejju 2020. Programm tal-vjaġġ se jitħabbar iktar quddiem, permettuni naqrah anke bl-Ingliż. Welcoming the invitation of the President of the Republic of Malta, the authorities and the Catholic Church of the country, His Holiness Pope Francis will make an apostolic journey to Malta and Gozo on 31st March 2020. The program of the journey will be published at a later stage. Jena nawgura illi dil-vista li dil-vista tal-Papa Franġisku iġib magħha l-barka talla u għaqda fost il-poplu Malti kollu. Grazzi. Eccellenza, għandi l-pjaċir nippreżentalek il-logo tal-viżita kif se nagħmel ukoll il-rappreżentant tal-Onorevoli Prim Ministru, il-Ministru Herrera. Il-logo, ovvjament il-Papa Franġisku f'Malta, il-kelma li għażilna hija mill-Atti tal-Apostli kap 28 vers 2. Ġabu ruhom magħna bi ħlewwa li ma bħala. Xira li nitolbu l-innu Malti. Li l-din lar helwa l-om li tatna isima Hares mule Yemin tarist, ftakar lila bilo la dawli bist. Atik bir Allah, Iden lil min yahkima rotil nina lisit is
is-saħħa lil-ħaddim. Sedda il-għada fil-ma altilu islim. Viva Malta! Viva San Paolo!
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Naħdmu fl-imkien ħajkonna vista papali sabiħa li tagħmlilna ġieħ.